It-teknoloġija fil-waqt li toffri ħafna vantaġġi toffri wkoll żvantaġġi. Diversi persuni qed jażlu li jużawha bħala għodda l-abbuż inkluż fuq in-nisa. Waqt konferenza li saret it-tnejn filgħodu intwera kif studji li saru fil-passat juru li mara minn kull tlieta jesperjenzaw matul ħajjithom xi forma ta' abbuż, sempliċiment għax huma nisa. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ix-Shadow Minister Graziella Tartprevi fejn quddiem il-fatt li n-nisa huma iktar fil-mira ta' abbuż milli l-irġiel qalet li l-Parlament jeħtieġ jaħdem iktar flimkien sabiex dan it-tip ta' abbuż permezz tal-użu tat-teknoloġija jitnaqqas. U dan jista' jsir bil-ħidma tal-leġislaturi li jeħtieġu jaraw li l-liġijiet ikunu aġġornati biex jimxu ma' żminijiet. Graziella Tartprevi waqt li indirizzat lil dawk preżenti qalet kif wieħed jinnota li s-soċjetà minflok toffri support għall-vittmi tispiċċa tattakka lil vittmi b'riżultat li esperjenzaw ansjetà, dwejja u sens li ma jistgħu qatt joħorġu minn dan l-abbuż. Ifakret ukoll kif l-abbuż qatt m'għandu jkun meqjus bħala freedom of expression. Statistika li ġiet preżentata turi li llum il-ġurnata il-maġġoranza ta' dawk li jirrapportaw xi abbuż jikkonfermaw li kien hemm l-involviment tat-teknoloġija. Dan għaliex din tagħmel iktar faċli wieħed jinħeba wara t-teknoloġija biex jabbuża lil xi ħadd virtwalment. Din il-konferenzi parti minn sensiela ta' attivitajiet li qed jittellaw matul il-ġimgħa dedikata għal Jum il-Mara.